Ix-xogħlijiet ta' Pawlu kollha għandhom xi ħaġa li toqtok, hemm kien ipinġi ħafna fossils, undersea plants. Imma f'din l-exhibition ħriġna xogħlijiet antiki ħafna tan-1949 u 1953 u jibqgħu għaddejjin jiġifieri sal-aħħar. Il-passjoni ta' artist kultant timmanifesta ruħha f'diversi forom. Fil-każ ta' Maestro Pawlu Grech tin seħħet permezz tal-mużika u l-arti viżiva, tant li jagħmel karriera mit-tnejn li huma tul ħajtu, kemm f'Malta kif ukoll lil hinn minn xtutna. Pawlu jiena tqajt miegħu madwar qisu 30 sena ilu, każwalment, u bdejna nitkellmu u sidinni għal serati kulturali li kien jorganizza d-dar tiegħu. Gwirja hija retrospettiva sena u nofs qisu mill-mewt tiegħu. Jisimha Resonances għax tirrifletti fuq kemm l-arti viżiva fuq kemm il-mużika ta' Pawlu u fuq Pawlu nnifsu. Kienet jien l-impressjoni li l-mużika u l-arti viżiva jimxu in parallel. Huma bħalek kienu l-istess ħaġa. Meta konna nitkellmu, id-diskors kien ikun fuqhom it-tnejn f'salt. Nvarjaw minn naħa, morru naħa l-oħra, nerġgħu niltaqgħu. Jiġifieri proċess naħseb kien ikun jikkomponi u ipinġi wkoll fl-istess ħin. Naħseb il-kompożizzjoni kienet tieħ spunt għall-arti viżiva. Il-viżjoni Pawlu fl-arti viżiva kienet tibbaża ruħha fuq dak li hu vera żgħir, fuq il-mikroskopiku. Fil-fatt jekk tħares lejn ċerta paintings induna li qishom rappreżentazzjonijiet ta' ċelluli jew ta' blood corpuscles. Kien imur għal dak li hu vera mistur l-isfel, dak li hu mingħajr konsegwenza pratikament. Għalih affarijiet ta' inqas konsegwenza kien fihom konsegwenza kbira. Pawlu kien jaħdem mużika u pittura tnejn l-istess. Ma kienx jgħid li hemm dik iżjed aħjar mill-oħra. U għex Ruma u Londra, karriera tiegħu ġifieri kienet ibbażata hemmhekk, barra minn Malta. Meta ġie Malta kien jgħidilna ġejt nirtira fin-1991. Kien jgħallem l-School of Music, għal forsi ftit snin, u mbagħad beda jgħallem ukoll l-istudio tiegħu. Kellu selective persons, studenti fuq l-arti, fil-pittura, kien konna nagħmlu ħafna evenings, kien jagħmel mużika bil-pjanu, idoqqu l-istudenti tiegħu u jesebixxu l-pittura tagħhom ukoll. Alla kien ikollna evening sabiħa ħafna. Meta rajt daw il-frames li hawn 42 f'din l-exhibition, kelli ħafsa ta' qalb kbira. Għax kont ngħid pereżempju għardi kienet toġbu ħafna. Di kien kellu ammirazzjoni kbira liha, anki jekk dbieħ kwadru. Għax dawk għalih Pawlu kienu l-babies tiegħu. Kun tajt xi ħaġa minnhom. Għandi ċertu frames għadhom bis-cellophane x'ma nixtieqx li nbieħhom. Jimti ma jistax ikun iżżomm dil-pittura kollha. Pittura ta' Pawlu toġobni ħafna, jiena qatt ma kont fuq dawn l-affarijiet ta' pittura, imma ma' Pawlu tallimt ħafna. Għallimni kif inħares lejn l-arti, kif nisma' l-mużika, kif nitkellem ukoll. Għalija Pawlu kien monument u mhux ta' b'xejn pinġi ikoni li huma ġifieri pittura bħal din żgħira, għax għalija kien djamant qas naf kif naqbad nindirizzah. Kien veru gentleman.